kem xaħat li tweġġaw il-kritika lejn il-korp tal pulizija ġustifikata jew miex u ma ħafna mill-membri tal-korp infusom. Għaldaqstant huma u ma ħafna l pulizija li kunu jishtiq u jgħidu tagħhom dwar xandha tkun triq il-qudiem għal dan il-korp dixxiplinat. Palissa qed jagħmlu dan billi bdew jimlew kwestjonarju li ntbat lilhom fl-aħħar Il-kriminologu Xavier Formosa spiega kif dan il-proċess se jwassal għal riforma li tkun ukoll mill-pulizija għall-pulizija. Xed minn tas servi Bazz qed raw narraw għamil fil-Poluzzija, il-rank, kemm l-esti xix-xjuż għet day-to-day basis li jista jitellef li għamlu x-xol kif jishtiqu, x-training u fl-jim aspetti ta' training, level ta' edukazzjoni li għandhom. Idun jisu li l-Poluzzija mux għashtħħalt id-darba ħat-training tal-qalakadet spiċċat mill-akademija u daqsek, kulħadd sar l-espert fil-field, ir-realtà hemm dik l-continuous professional development. Aspett interessanti mill-kwestjonarju huma l-mistoqsijiet miftuħa li fisser li l-membri tal-korp mhumiex limitati f'dak li jwieġbu. Fil-fatt għandhom iċ-ċans li jagħtu kontribuzzjoni akbar permezz ta' suġġerimenti. Mhux qed ngħidulhom isma' żel bej A B, -B Imma imla -im iktar li tixtieq inti li timla. Ovvjament ħajkollok 1000 elfej persona, 1000 opinjoni, pero un bat jieġi l analista li jieġbor daw, daw tematiċi fl-imkien. Wara li jieġbu l-kwestjonarju ikun jonqos il-pass kruċjali. Dak li nuqqasijiet li jirriżultaw ikun dirizzati f'kull sezzjoni li t-involvi l-korp tal-pulizija. E, un bat l-operat ta' kif għandhom diknajdu la mitigation. Kif għandhom i-bidlu jew iżidu mal operat biex jatwaw daw kinnuqqasijiet. Waħda bħal kull proċess jħor, jridun kunu konxi li jem affarijiet li ma jahdimux. Jridun kunu konxi li jem affarijiet li jahdimu. U huma brillanti, tajbin, jem affarijiet li jahdimu u forsi jt jahdimu dik squeaking wheel, ir rota z-zaqza imma miexja. Kull opinjoni jittrattata b u anonimita. Fil-waqt l-kwestjonarju jisegwi sensila tal-aqat l-Ministru tal-Internin nifsu kellu f-diversi Intant il-membri fil-korp għandhom ċansa 16 ta' wissu biex iwieġbu u jkunu parti mill-proġett li għandu lan li wassal biex Malta ikolla korp tal pulizija li jirrifletti il-ħtiġijiet tas-soċjetà.